Inwedkom illi il-Partit Nazzjonalista lest mhux biss iservi ta' spalla żgħażagħ imma kommess illi jiddiskuti ħaddan l-idejat illi għandhom x'joffru. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flaqa mal-Kumitat Eżekuttiv ġdid tal-Kunsill Nazzjonali Żgħażagħ fejn ħeġġiġhom sabiex ikissru l-ħitan u l-ostakoli li jsibu qudiemhom u jżommu l-fjamma ta' talenti u l-idejat ħajja. Bernard Gregg insista li huwa jemmen bisħieħ li żgħażagħ għandhom potenzjal u talent essenzjali għal ħidma favur ġejjieni aħjar għal pajjiżna. Fost is-temi diskussi tkellmu wkoll dwar is-suġġett tal-kannabis fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħa illi l-partit huwa favur id-dekriminalizzazzjoni tal-kannabis u insista illi qabel xejn hemm bżonn li l-fatti kollha tal-vantaġġi u l-iżvantaġġi li ġġib ikunu magħrufa. Naf il-waqt li Bernard Gregg sostna li sissa l-pajjiż għadu qed jistenna termini tal-white paper imwieda mill-gvern fil-waqt li fakkar illi l-aħħar politika nazzjonali ta' droga kienet infassla taħt gvern nazzjonalista aktar minn 13 sen ilu. Laqstant huwa stqar li wasal iż-żmien illi nerġgħu nħarsu leha għal ġejjieni u politika ta' kwalità. Ta' fil-waqt il-President il-ġdid tal-KNZ Liam Sisa u parjat mill-Viċi President Selin Talbot sostna dwar l-importanza illi żgħażagħ marġinati u dawk illi jispiċċaw fid-dinja tax-xogħol wara s-sekondarja għandhom bżonn ta' leħen. Insista illi din il-vuċi ser ikunu qed imexxuha. Qed ngħidu l-working youth, qed ngħidu l-youth b'diżabilità biex naċċertaw li kien hemm inklużjoni minn kull naħa minn kull aspett fil-ħidma tal-KNZ tal dawn is-sentejn li ġejjin u biċ-ċert għall-bqija ta' kemm nibqgħu attivi bħala għaqda rappreżentattiva taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Ta' filwaqt li insista dwar l-importanza illi dawn il-laqgħat iseħħu sabiex kemm il-politiċi kif ukoll huma bħala Kunsill Nazzjonali Żgħażagħ ikunu jistgħu iħossu il-pols tal-poplu. Dawn id-diskussjonijiet jiffaċilitaw li l-Kunsill ikollu viżibilità bisħieħ fuq il-perċessjonijiet differenti li jħadnu kemm iż-żgħażagħ Maltin affiljati ma' partiti u anke dawk li mhumiex. Tul din il-laqgħa attendew għaliha l-bqija tal-Kumitat Eżekuttiv tal-KNZ b'mod virtwali, akkumpanjaw lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għaż-żgħażagħ Karl Guder, President tal-MZPN Joseph Gregg u l-President ta' Team Start Yves Borg Bonello.